Insellimlek Mirkassar hawnhekk bil-kodba Ara ġejja x-xemx għalik u xemx kwids nikkomunikaw. Hawnhekk qed naraw il-paġna tal-ittra H. Bħas-soltu ikonna fuq net il-H kbira u l-H żgħira, għandi sib stampa tal-ħut u l-istiker tal-helikopter għaliex il-ktieb Ara ġejja x-xemx għalik ibbażat fuq l-ittri tal-alfabet Malti u ktieb bl-stickers, għandu sticker għal kull ittra. F'dan il-każ għandna l-sticker tal-helikopter. Ikonna bħas-soltu it-taqbila u mbagħad għandna nota fuq kif nistgħu nikkupjaw u nikdbu dawn il-kliem. Ħafna drabi dawn il-kliem qegħdin narawhom bl-artiklu, għandna 12 il-kelma u dejjem fil-aħħar vers ikonna l-ismijiet. L-ismijiet li dejjem nikdbuhom b'littra kbira. Għaw isfel għandi l-isem tal-Ħamrun u li huwa belt f'Malta u l-pajjiż tal-Honduras. L-ismijiet suppost nikdbuhom bil-H kbira. Issa dawn it-12 il-kelma li qed naraw fin-naħa isfel tal-paġna jiena ikkupjajthom fuq il-laptop biex inkunu nistgħu naqrawhom għaliex dan huwa eżerċizzju sistema kif nistgħu naqraw. U jiena dawn il-kliem poġġejthom f'sillabi. Sillabi hija biċċa mill-kelma li kollha vokali. Allura kull kelma jekk hija b'żewġ vokali samta fit-tnejn u jekk hija vokali waħda ħallejta mingħajr maqsamta. Fil-fatt hawnhekk qed nara il-kelma ħin fl-aħħar vers illi hija miktuba bit-tipa skura. Dik hija l-ħin, il-kelma ħin hija kelma ta' sillaba waħda għaliex għandha vokali waħda. Issa dawn il-kliem li għandna hawnhekk jiena poġġejthom fi quiz ħalli tkunu tistgħu tibdew taqraw. Mhux biss taqrawhom imma anki tifhmu x'inhuma. Nibdew bl-ewwel waħda. Waħda tal-Malti tajba wisq ħirġa mill-forn. Waħda tal-Malti tajba wisq ħirġa mill-forn. Imbagħad għandna il-baqra u l-moża jagħtuna dan. Il-baqra u l-moża jagħtuna dan. Imbagħad għandna l-annimal li jagħtina il-perżut u il-bacon, l-annimal li jagħtina il-perżut u il-bacon, u sentenza oħra hija jekk niklu ħafna minnu iħassar is-snien. Jekk niklu ħafna minnu iħassar snin. Imbagħad inkomplu is-singular ta' ħut. Is-singular ta' ħut. Mhux vera, qiegħda fl-ewwel vers. Ħankomplu jonqosna 7 oħra. Ejdut Malti jgħid li dan skappa. Li dan skappa. Mela, nisab ċerta li ġibtuha tajba. Imbagħad wiċċ sabiħ iqabluh ma' din il-frotta. Wiċċ sabiħ iqabluh ma' din il-frotta. Ġibtuha tajba wkoll mhux vera. Imbagħad għandna annimal ħelu wieħed mis-simboli tal-għid. Annimal ħelu wieħed mis-simboli tal-għid. Mhux vera qiegħed fin-nofs, qiegħda fin-nofs il-kelma t-tielet vers. Imbagħad għandna l-arloġġ dan jimmarka, l-arloġġ dan jimmarka. Inkomplu jista' jkun mimli bis-snien folozz, jista' jkun mimli bis-snien folozz, mhux vera. Naħseb ġibtuha tajba. Imbagħad insett tal-lewn iswed li jimxi fl-art u jħobb l-umdu. Insett tal-lewn iswed li jimxi fl-art u jħobb l-umdu. Imbagħad l-aħħar waħda tgħid jgħidu li dan l-asfur huwa sinjal li ġejja x-xita. Dan jew din l-asfura sinjal li ġejja x-xita.
Dawk kienu 12 kelma ta' din il-paġna tal-ittra H li qiegħda fil-ktieb ġejja ix-xemx għalik u l-kliem poġġejthom jiena bl-artiklu f'din il-paġna. Imma biex naqraw, ikkupjajthom fuq il-laptop u għamilthom forma ta' sillabi. Nittama illi fimtuha din is-sistema u nirringrazzjakom.